Ġesu jgħidilna l-istorja tas-Sammaritan it-tajjeb. Wieħed raġel kien sejjer minn Ġerusalemm għal Ġeriko. Waqa' f'idejn il-ħallilin li sawtuh u ħallewh nofsu mejjed. Għadda qassis minn dik it-triq. Raħ u baqa' sejjer. Ir-raġel baqa' waħdu. Għadda wieħed li jgħin fil-Knisja u wkoll baqa' sejjer. Ir-raġel kien se jmut. Imma wieħed Sammaritan ġiet ħniena minnu. Waqaf, resaq ħdejh u għamillu l-faxex fejn weġġa'. Imbagħad rikbu fuq il-ħmar tiegħu. Ħadu fil-lukanda. Ħallas lil tal-lukanda u l-għada Marjara kif inhu r-raġel. Ġesu għalinna li s-Sammaritan kellu qalbu tajba. U aħna għandna nagħmlu kif għamel is-Sammaritan.